Ix-xogħol preparatorju biex jitħaddem l-electronic monitoring jinsab f'fażi avvanzata bis-sistema ċentrali ġiet installata fil-waqt li beda l-testjar b'dinja bidla oħra fil-pjan tal-Gvern biex ikompli jimmodernizza lil pajjiżna impenn elettorali ieħor li qed jitwettaq. Is-sistema tal-electronic monitoring se tkun bidla importanti fl-oqsma tal-ġustizzja u s-servizzi korrettivi f'Malta. Riforma li se tbiddel l-affarijiet minn kif nafhom sal-lum bodda ġdida li għandha għanijiet xari ħafna li tagħti isserħan il-moħħ lill-komunità u lill-vittmi filwaqt li tiffaċilita l-integrazzjoni lura fis-soċjetà ta' persuni li jkunu wettqu xi reat. Il-liġi dwar l-electronic monitoring ġiet ippreżentata fil-Parlament mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri li fiż-żjara li għamel seta' isegwi il-proċess tat-testjar. Dan huwa investiment li qed tagħmel l-Aġenzija l-ESA fejn is-sistema qiegħda fil-fażi tal-ittestjar tagħha fejn imbagħad fi ftit żmien ieħor pajjiżna għall-ewwel darba ħajkun jista' jdaħħal b'mod uffiċjali din is-sistema dan jkollok mhux biss sistema li taħdem, però wkoll bliġi li qiegħda qudiem il-Parlament li darba tiġi finalizzata tkun tista' dik is-sistema taħdem fih dan din il-liġi.